Dar bħall-oħrajn, imma speċjali. F'qalb il-komunità imma għandna għan speċjalizzat. Il-bot minn nas-safina tal-esklużjoni navviċinaw sitwazzjoni ta' reintegrazzjoni bidejn miftuħin. Kompetizzjoni li ħejjiet il-Kamra tal-Periti fl-imkien ma' Segretarjat tal-Akkomodazzjoni Soċjali u l-Awtorità ta' Djar tagħti ċans lil numru ta' periti sabiex jistabilixxu disin għal żewġ tidjar bilan li tingħata għajnuna speċjalizzata sakemm il-persuni li jqogħdu fihom jintegraw fis-soċjetà. B'investiment ta' €900,000 l-Gvern għadda żewġ tidjar abbandonati li żewġ għaqdiet mhux governattivi. Il-periti rebbieħa se jaħdmu fuq id-djar b'mod li jissiguraw l-inklusività u jħarsu l-bżonnijiet ta' residenti. Il-Fondazzjoni Richmond li taħdem ma' persuni bi problemi ta' saħħa mentali se tingħata dar formula li se toffri servizz lil ommijiet bi problemi ta' saħħa mentali. Il-perit Alexia Merċieqa mill-uffiċċju lokali se tkun waħda mill-periti li se taħdem fil-proġett. Aħna ġa naħdmu anka fir-riċerka fis-saħħa mentali, ġifieri għalina meta smajna li kien hawn din l-okkażjoni li jkollna li nieħdu sehem f'dat tip ta' diżinn tħallna liha bil-qalb mill-ewwel. L-għan tagħna hu li tkun vera dar u li n-nisa u t-tfal tagħhom li ħajkunu qed jgħixu hemm ma tkunx biss dar imma jkollhom post li jkun l-ewwel link għall-komunità. It-tieni dar tinsab fil-Birgu se tingħata lill-organizzazzjoni Midla mad-Dawl filwaqt li l-uffiċċju Open Work Studio se jkun responsabbli biex jagħti xejra ġdida lil dan il-post. Din l-organizzazzjoni toffri akkomodazzjoni u terapija lil proġunieri biex integraw lura fis-soċjetà meta jiskontaw is-sentenza tagħhom. Jagħtina l-opportunità li nikkontribwixxu għall-komunità f'mod delikat fejn hemm l-iktar bżonn. U din l-idea l-iskop ġalna naħsbu ħafna, ġalna nitkellmu ħafna, ddiskutejna ħafna fuq x'hemm bżonn u naħseb li l-punt l-iktar prinċipali kien li nippruvaw nintegraw diversi aspetti. Il-Segretarju Parlamentari Rodrigue Galdes saħa li rridu nħarsu lejn l-akkomodazzjoni bħala għodda li tiffaċilita l-integrazzjoni fil-waqt li tkompli tkattar is-sens komunitarju. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.